L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti ppreżentat ir-rapport annwali tagħha nofs is-sena fejn irriżulta li bejn April u Ġunju l-ajruport ta' Malta rreġistra iżjed minn 840,000 persuna, kważi 59,000 iżjed mill-rekord li ntlaħaq fl-2019. Waqt konferenza li matula ġew ippreżentati dawn ir-riżultati, il-President tal-MHRA Tony Zara fakkar fl-importanza tas-suċċess fis-settur ta' turiżmu għall-ekonomija ta' Malta għaliex l-ekonomija ta' pajjiżna tiddependi fuq it-turiżmu u għamel enfasi fuq il-bżonn li l-gvern flimkien mas-settur privat jaħdmu flimkien fuq inizjattivi sabiex ikun hemm iktar sostenibilità. Tony Zara fakkar li minħabba d-daqs ta' pajjiżna hemm bżonn naħdmu b'mentalità biex niġdu dak li huwa aħjar u mhux sempliċiment numri akbar. U għamel referenza wkoll għal bżonn tal-infrastruttura moderna kif ukoll investiment fl-enerġija, toroq aħjar u aktar indafa fit-toroq. F'kumment lil Net News Zara sostna li hemm bżonn li nsibu mod sabiex l-ekonomija timxu l qudiem mingħajr il-ħtieġa li nisplodu l-popolazzjoni fin-numru tagħha. Il-pajjiż huwa 330 square kilometers u mhuwiex se jikber. Jidher li n-nies li għandna fuq il-pajjiż huma ħafna u allura rridu nsibu metodu kif binqas nies nipproduċu iktar. Intant l-istarriġ tal-MHRA wera li t-turisti qegħdin jonfqu iżjed flus waqt il-btala tagħhom f'Malta u li l-lukandi rreġistraw profitti akbar fuq il-kmamar. Ir-riżulta wkoll li t-turisti jippreferu joqogħdu f'lukandi milli tip ta' akkomodazzjonijiet oħrajn.